et al mulei reggialura limias ratasion, con nais namit luva folma. Hostil gnus, bir femilul mulei maho. Bir femilul mulei mara, uana bil ferhimteina. Bitel mulei shortina, alvidin tannege, Nauclise auditum, Seirini moru ipku, ijoru zerri azri. Isau moce illurai, ijuban atafer, ijorul avet fideo. Gloria lil missiru lil liben, lil Spiritus Sanctus. Giftim bilbiduis saudeiem, uim adeiem tadeiem. Amen. Bil alcolla niftar b'dak li huwa jefija, biex nistrifu il-qawwa ta' Kristu. Inti rajt għannaċ il-prinċep tal-apostli, Kristu tak l-infida tas-saltna tas-mewit. Imbirek Alla u missir sidna Ġesu Kristu, limlina b'kull xorta ta' barka spirituali fis-mewit fi Kristu. Ekku għazilna fih, sabil għamil il-ħolqin tad-dinja, biex inkunu għaddisa u bla teba undimu fl-imħabba. Id-destinatna l-inkunu għalit u li adottivi permezz ta' Ġesu Kristu, skont ma oġob li rrida tajba tiegħu. Għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu, li bi għamlina fl-għaziz tiegħu. Fiha ħnanna l-fidwa bit-tem tiegħu, il-mafra tad-nubit. Skont l-ara tal-grazzja tiegħu, li bi għamwarna fl-evuna għal-kollu. Warrafna l-misteru tar-rida tiegħu, skont il-pjan li oġbu jfassal fih min qabel, u li kellu jisseħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri kollox jisġaħarna traswanda li hu Kristu. Kull ma hu fis-sema, kull ma hu fl-ard. Gloria lil missiru lil liben u lil Spiritus Sanctus. Kif kien bil-bidu issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Inti rajt għannax il-prinċep tal-apostli, Kristu dak l-infida tas-salta tas-mewit. Qabel xejn,
jien allimtkom dak li tallimt jien. Jiġifieri li Kristu miet minħabba dnobietna skont l-Iskrittura. Difnuh u qam mill-imwiet fit-tielet jum skont l-Iskrittura u der lil Kefa u mbagħad l-12. Fl-aħħar der lili wkoll wara kulħadd jisni twelid qabel il-waqt. L-apostli kienu jxandru l-kelma tal-Alla bil-kuraġġ kollu. L-apostli kienu jxandru l-kelma tal-Alla bil-kuraġġ kollu. U kienu jagħtu xhieda tal-qawmin tal-Mullej Ġesu. Bil-kuraġġ kollu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. L-apostli kienu jxandru l-kelma tal-Alla bil-kuraġġ kollu. Pietru l-Apostlu, Pawlu li mallem tal-ġnus, għalmuna liġi tiegħek mulej. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, u l-Ispirtu tiegħi jifrafalla Salvatur tiegħi. Għaxu xed għajne fuq iċ-ċokon tal-għandejja tiegħu. Iva missa l-qudiem kull niser jsejjaħ lija. Għax is-Setan jagħmel miegħi u ejjeġ għaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu, xerret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Niżer is-Setana minn fuq it-tron tagħhom. U l-ġejkri mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ, u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għandej tiegħu, għax dakar fil-ħnina tiegħu. Bħalma wieħed lill-missierijietna, bris Abramu nislu għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Pietru l-Apostlu u Pawlu li mallem tal-ġnus, għalmuna liġi tiegħek mulej.
Kristu bena l-Knisja fuq is-sissien tal-Apostli u tal-Profeti, inqawwu qalbna u nitolbuh. Mulej iqaf mal-poplu tiegħek. Insejjaħt lil xmun is-sajjied biex isir sajjied tal-bnedmin. Inti sikkitt il-baħar imqalleb biex id-dajsa tad-dixxipli ma tereqx. Inti qomt mill-imwiet u ġbart madwar Pietru il-merħla tiegħek li kienet xterdet. Inbat l-Apostlu Pawlu għand il-ġnus biex ixandrilhom l-Evanġelju tiegħek. Intajt l-infietaħ tas-saltna tas-smewwiet lill-Knisja tiegħek. Naqdu t-talb kollu tagħna u nresquh b'fiduċja quddiem il-Missier bit-talba li għallimna Ibnu stess. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla, inti bliema ferħ qaddis dan il-jum ta' festa solenni, ġieħ l-apposti San Pietru u San Pawl. Għamel il-Knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom, kif bihom int qed fiha s-sissien tar-reliġjon. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Bil-mulej ma'kom. Imbirku lil-mulej.
Sanctus eorum, et in finibus orbis verba eorum. Petrus apostolus et Paulus doctor gentium, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Petrus apostolus et Paulus doctor gentium, Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. Ħuti ew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa din is-solennità tal-martirju tal-Apostli Pietru u Pawlu. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt miljieti tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob li l-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem.
Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, volet voluntas Christi. Adoramus te, benedicimus te. Adoramus te, glorificamus te. Gratias agemus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex Celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipere deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Nitolbu u Alla inti timlina b'ferħ qaddis dan il-jum ta' festa solenni ġih l-apostli San Pietru u San Pawl. Għamel li fil-knisja tiegħek timxi dejjem fuq it-twissijiet tagħhom kif bihom int qed fiha is-sisien tar-reliġjon. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Għal-ħabta ta' dak iż-żmien, is-Sultan Erodi mett idu fuq xi ħut mill-Knisja biex jaħqarhom. Huwa qabad lil ġagbu, ħu Ġwanni u qatalu rasu. U mbagħad meta ra li dan oġob lil-Lut, qabad lil Pietru wkoll. Dan kien fi żmien il-festa tal-Għażmi. Meta arrestawh u tefgħu il-ħabs, bad 4 gruppi ta' 4 soldati kull wieħed biex joqogħdu għassa tiegħu bil-ħsieb li wara lejt iresqu quddiem il-poplu. Fil-lejl stess ta' qabel ma Erodi kellu joħroġ lil Pietru, dan kien rieqed bejn żewġ soldati, marbut bejn żewġ ktajjien, u kien hemm qasses oħra mal-bib tal-ħabs. F'daqqa waħda tfaċċa anġlu tal-mulej u dawl id-da mal-kamra. L-anġlu ta' daqqa lil Pietru fuq ġenbu, qajmu u qallu
malajr. U l-ktajjen waqgħu minn ma jdejh. U mbagħad l-anġlu qallu tħażżem u ilbes il-qorq. U Pietru hekk għamel u reġa' qallu dawwar il-mantar tiegħek u ejja warajja. Pietru ħareġ u mar warajh, bla ma ntebaħ li dan kien qiegħed jiġri permezz tal-anġlu li kien veru, imma stħajjel li kienet ħolma. Għaddew l-ewwel għassa u t-tieni wkoll u waslu ħdejn il-bib tal-ħadid li kien jagħti għall-belt u dan infetaħ waħdu. Ħarġu u mxew it-triq flimkien. Meta f'daqqa waħda l-anġlu telaq miħdejh. Mbagħad Pietru ġie ftiegħu u qal: Issa naf tassew li l-mulej bat l-anġlu tiegħu u ħelisni minn id Erodi u minn dak kollu li l-Lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Il-kelma tal-mulej. Duħar lillah. Dawk li jibsaw mill-mulej, l-anġlu tiegħu jeħlisshom. Dawk li jibsaw mill-mulej, l-anġlu tiegħu jeħlisshom. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fommi, bil-mulej tiftaħ ar-roħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Dawk li jibsaw mill-mulej, l-anġlu tiegħu jeħlisshom. Kabru l-mulej miegħi u nollu ismu flimkien. Jien fittext il-mulej u weġibni u minn kull biża' ħelisni. Dawk li jibsaw mill-mulej, l-anġlu tiegħu jeħlisshom. Ħarsu lejhu tiddu bil-ferħ u wiċċkom ma jistħix. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu u mitwejjaq kollha tiegħu ħelsu. Dawk li jibsaw mill-mulej, l-anġlu tiegħu jeħlisshom. L-anġlu tal-mulej jammar madwar dawk li jibsaw minnu u jeħlishom. Tuqu taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih. Dawk li jibsaw mill-mulej, l-anġlu tiegħu jeħlisshom. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Ngħid għalija demmi ġa mxerret b'sagrifiċċju
u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfuqa lija il-kuruna tal-ġustizzja li biha f'dak il-jum iħallasni il-mulej li mħallef ġust. U mhux li biss imma wkoll lil dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Imma l-mulej waqaf miegħi u tan il-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jiena sfajt meħlus minn ħalq liljuni. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom u miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, meta wasal fl-inħawi ta' Ċesarija ta' Filippu, Ġesu staqsa lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: In-nies min jgħidu li hu bin il-bniedem? U huma wieġbuh: xi wħud Ġwanni l-Battista, oħrajn Elija u oħrajn Ġeremija jew wieħed mill-profeti. Imma intom, min tgħidu li jien? Staqsihom. U qabeż xmum Pietru u qallu: Int il-Messija bin Alla l-ħaj. U Ġesu wieġbu u qallu: Ħini int xmun bin Ġona, għax mhux bniedem tad-demm u l-laħam u riek dan, imma missieri li hu fis-smawiet. U jiena ngħidlek, inti Pietru, u fuq din il-blata jiena nibni l-Knisja tiegħi, u s-setat tal-infern ma jelbuhiex. Jien nagħtik l-infietaħ tas-saltna tas-smawiet, u kull ma torbot fuq l-art ikun marbut fis-smawiet, u kull ma tħol fuq l-art ikun maħlul fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej.
Iż-żewġ apostli kbar li qegħdin niċċelebraw dan il-jum solenni. Il-mulej permetta li jarfu b'onestà kbira id-djufija tagħhom. Tiftakru l-episodju meta wara is-sajda mirakoluża meta Ġesu jippermetti lil Pietru li jaqbad ħafna ħut, Pietru iħossu mhux den quddiem Ġesu, jinżel prostrat għallu dbiet minni Sinjur jiena midneb. U l-mulej jgħidlu tibżax. Pawlu jitkellem dwar esperjenza personali fejn fi dialogu ma' Ġesu jilmenta fuq Quddiesa li kienet qiegħda tkiddu, isejħilha messaġġiera mix-xitan u jitlob il-mulej jeħilsu minn dan l-awġ li kienet ifakru kontinwament kemm hu dgħajjef u kemm hu midneb. U l-mulej jgħidlu biżżejjed għalik il-grazzja tiegħi. Il-mulej ma daw iż-żewġ apostli kbar jinsisti li hu se juri l-qawwa tiegħu minkejja id-djufija tagħhom. Li l-kobor tagħhom huwa dejn lill-ħniena u l-grazzja tiegħu. U dan għalina huwa messaġġ ta' kuraġġ u anke okkażjoni ta' ferħ. Aħna li kuljum ikonna l-esperjenza ta' djufija tagħna, ta' dnub tagħna, inħarsu lejn dawn l-apostli kbar u narfuhom bħala ħutna li fix-xirka tal-qaddissin jifmu il-kedet kollha li konna ngħaddu minnhom aħna biex nippruvaw inkunu fidili lejn Ġesu. Ma dawn iż-żewġ apostli li aħna nqimu wkoll bħala il-kolonni li fuqhom hija mibnija x-xhieda tal-Knisja ta' Ruma li aħna nammiraw bħala l-pedament tal-għaqda kattolika tal-Knisja li aħna nemmnu bħala waħda Quddiesa kattolika u apostolika. Dawn iż-żewġ apostli kellhom mhux biss l-esperjenza tad-djufija imma kienu esperti fil-qawwa ta' Alla. Alla ħaddem il-qawwa tiegħu, il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħu dawn iż-żewġ Lut, wieħed sajjiet, miżewweġ, la kellu il-mara kellu l-mara, it-tradizzjoni tajt ukoll li kellu tifla. Il-Knisja Rumana peress li x'aktarx ma kienx taf x'isima it-tifla ta' San Pietru sejħitilha Petronilla. U hemm devozzjoni kbira lejn Santa Petronilla t-tifla ta' San Pietru. Pawlu kien is-singil. Pawlu kien kważi l-avukat, id-doktor, ngħidulu Doktor Gentium. Dawn iż-żewġ qaddisin tant differenti ma maqudin ukoll bl-istess eruq tal-fidi ta' Abram, it-tnejn membri tal-poplu magħżul tal-poplu ta' Alla, għalina huma il-kolonni. Is-sena xtaqt nislet ftit riflessjonijiet osra xi sħana, imma fl-imnarja dejjem isħana, allura dejjem irid jagħmel omelija qasira li sħof.
kella ma tiġux is-sena d-diela. Ftit riflessjonijiet fuq iż-żewġ ovali, kwadri ovali li għandna fuq il-presbiterju. Huma xogħol eċċezzjonali ta' mikromużajk tinnotaw li fil-festa ikun hemm xema twila taħtom San Pietru u San Pawl. Iħarsu lejn xulxin. Interessanti li tnejn għandhom ktieb għaliex fit-testament il-ġdid aħna ngawdu mill-kitbiet tagħhom it-tnejn. Ħafna ittri ta' San Pawl u żewġ ittri attribwiti lil Pietru u fihom f'waħda minnhom Pietru jilmenta kemm Pawlu jikteb tqil kultant u li diffiċli biex tifhmu. U għalhekk iwissi li l-kelma ta' Alla mhux lakemm taqbad u tinterpretaha, imma trid id-don tal-Ispirtu wkoll mhux biex taqraha, imma anke biex tifhimha u tfehmha. Pawlu kif nafu huwa dak li jidħol fil-fond fil-misteru ta' Ġesu u jilqa is-sejħa li ħa fit-triq ta' Damasku li jkun xut għal-ġnus, li jkun għalliem tal-ġnus, Doktor Genzju. San Pietru għandu fidejh l-infitaħ, u l-infitaħ San Pietru ukoll fil-motiv tal-dan il-kwadru sabiħ li hemm fuq ukoll dik l-iskultura li tesprimi il-personalità u l-missjoni taż-żewġ apostli. Jekk inħarsu lejn il-gwarnit sabiħ ta' San Pietru naraw l-istrument tal-martirju tiegħu, is-salib rasu l-isfel u ż-żewġ infitaħ. Il-missjoni tiegħu jiena nagħti lilek l-infitaħ tas-saltna tas-smewwiet u il-profezija ta' Ġesu li jgħidlu għad jiġi żmien meta joħduk fejn ma tridx jorbtuk. U San Ġwan l-Evanġelista jgħid Ġesu kienet jirreferi għal mod għal mewt li bih kellu jagħti glorja lil Alla. Li bija din il-mewt kellu jagħti glorja lil Alla. Nafu li Pietru inqatel fl-istadju ta' Neruni, mhux il-bot minn fejn imbagħad indifen propju f'dak li huwa llum iċ-ċentru tal-Bażilika ta' San Pietru, mhux il-bot. San Pawl, ovvjament Malta jrid ikollu l-lifa u l-ħuġġieġa inkella ma jkunx Malta, imma fl-istess ħin di tfakkarna fil-qawwa li ta' Ġesu lil dawn l-apostli li skont irida tiegħu jinħelsu mill-lawġ. Kemm fl-ewwel qari u fit-tieni qari l-apostli l-ewwel Pietru mbagħad Pawlu jitkellmu fuq il-qawwa ta' Alla li jeħlishom minn diffikultajiet kbar. Hekk jien ġejt meħlus minħal lill-jum jgħid Pawlu u fl-ewwel qari fejn għandna l-episodju ta' Pietru li jinħareġ bl-intervent tal-Anġlu tal-Mulej. Mill-ħabs Pietru jgħid issa naf nassew li l-Mulej bat l-Anġlu tiegħu u ħelisni minit Erodi u minn daw kollu l-lut kienu qegħdin jistennew li jsir. Mela żewġ qari jagħtuna din l-esperjenza li għandhom dawn id-dixxipli tal-Mulej li l-Mulej kapaċi jeħlishom ma ħelishomx mill-martirju. Huma kienu xjud ta' Ġesu mhux fil-punt tal-mewt biss, matul l-apostolat tagħhom. Fil-Testament il-ġdid kelma waħda hemm għal xut martis,
minn fejn ġejja l-kelma martri. Martri mhux biss bit-tixrid tad-demm, imma x'inti bil-ħajja tiegħek, bil-kelma tiegħek tkun xhud ta' Ġesu. San Pawl għandu iż-żewġ għodot tal-martirju tiegħu, is-sejf u l-mannara biex tagħti l-ewwel daqqa u mbagħad is-sejf biex tħanxar il-muskoli u dak il-kumplament. U wkoll dejjem iġorr is-sejf. Aħna f'ħafna mill-ikonografija tagħna l-Maltin ma jkollux is-sejf għaliex idu jerfa'ha bil-high five ngħidilhom lit-żgħar u tfal biex jgħidilna din lit li ħelset mill-gidma tal-lifa. Ħafna drabi Malta San Pawl jidher hekk b'dana lit li ħelset mill-gidma tal-lifa. Imma fil-kwadru mikromozaik sabiħ ħafna huwa fl-ikonografija tradizzjonali. Anke bl-istess kuluri tal-ilbies, Pawlu dejjem bit-tunika ħadra u l-mant jew il-mantell aħmar, Pietru dejjem bit-tunika jew kulur viola jew blu skur palma qiegħda dan u il-mantel tiegħu iżjed safrani, huma l-kuluri tradizzjonali. Aħna llum li nixtiequ nirringrazzjaw il-Alla tal-li l-katidral tagħna huwa wkoll iddedikat lil din il-festa kbira. Antikament, wara l-ħġejjeġ ta' San Ġwan, konna nibqgħu nifirħu bil-luminarja dan il-lejl li fih jibqgħu jixelu dwal biex niċċelebraw propju din il-festa kbira ta' dawn iż-żewġ apostli. Il-ħsieb tal-aħħar imur lejn il-qdussija tiegħu il-Papa. Li huwa msejjaħ minn Ġesu biex ikun is-suċċessur ta' San Pietru u li preżidi il-Knisja ta' Ruma fil-karità, fl-imħabba. Aħna nirringrazzjaw il-Alla li fil-persuna tal-Papa Franġisku għandna raj tal-Knisja li meta jitkellem fuq l-imħabba taf li qabel tkellem għex u għamel. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna nieħdu dan l-ispunt minn dawn ix-xhieda ta' Ġesu, Pietru u Pawlu, li x-xhieda tagħhom ma kienx biss fl-aħħar bil-mewt tagħhom, ma kienet xhieda kontinwa tal-mulej li jsejjaħ id-dajfin, jagħtihom il-qawwa, jeħlishom, isejħilhom u jibathom xhieda tal-imħabba u l-ħniena tiegħu. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh,
U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq l-emin tal-missier. U għandu jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u mweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Missier, aħna niċċelebraw il-festa solenni fġieħ San Pietru u San Pawl, nitolbuk tkattar fina l-fidi biex it-talb li nagħmlulek ikun imnebbaħ mill-Ispirtu tiegħek li jaf aktar minna x'inhu taġid għalina. Ismana nitolbuk mulej. Ismana Saħħaħ il-Knisja fil-fidi fik biex kull ma twetta jibda fik u fik jintemm u tibqa' dejjem mibnija fuq is-sisien sodi tal-Apostli San Pietru u San Pawl. Nitolbu. Żomm taħt il-ħarsin tiegħek il-Maltin kollha biex jożu dejjem il-fidi li waslilna San Pawl missierna u jgħixuha b'fedeltà kollha f'kull qasam ta' ħajjithom. Nitolbu. Kun ma' daw kollha li jwasslu l-kelma tiegħek li tfal u żgħażagħ biex fuq l-eżempju ta' San Pietru jgħinuhom isiru jafuk u jħobbuk. Nitolbu. Bierek il-familji kollha tagħna biex jissaħħu dejjem iżjed fuq it-tagħlim tal-Apostli. Nitolbu. Ejn lil dawk li m'għadhomx jipprattikaw il-fidi tagħhom biex iduqu l-ħlewwa tal-fiduċja fik u jerġgħu lura fi ħdanek. Nitolbu. Missier fidili l-qadawn it-talbiet tagħna. U għat-talb ta' San Pietru u San Pawl għajna ninaqdu iżjed miegħek fil-fidi u fl-imħabba. Aħna nittamaw li għad ngħixu miegħek fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Nixtieq nfakkarkom li llum se ssir il-ġabra nidulu l-obolo ta' San Pietru ġifieri għall-fond li l-Papa għandu tal-karità. Kif smajna Monsignor Arċisqof l-Omilija, Papa Franġisku li suċessur ta' San Pietru mhux jgħix u jwetta mod karità. Fil-fatt naraw fl-aħbarijiet dejjem joħloq xi ħaġa ġdida favur l-immigranti u oħrajn in-nies fil-bżonn. Aħna nnuru di solidarjetà tagħna flimkien miegħu ħalli jkun jista' jwettaq din il-ħidma tal-karità mal-Knisja kollha kull fejn kien hemm xi diżastri u oħrajn li jkun hemm bżonn l-għajnuna tal-Knisja. Għalhekk inħallu nittamaw fil-ġenerożità tagħkom.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamil mulej li talb tal-Apostli San Pietru u San Pawl iwassal qudiemek dawn l-offerti li aħna ġibna biex nikkonsagrawhom lill-ismek u bl-istess talb ikollna l-għajnuna biex niċċelebraw dan is-sagrifiċċju bħala għaddejja fidili tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Li żuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewa xira tas-sew mulej Mister Addis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddu lek ħajr. Għax intoġbok timlina bil-ferħ bl-apostli tiegħek San Pietru u San Pawl. Pietru l-mexxej ewlieni fl-istqarrija tal-fidi, Pawlu li mallem għaref fit-tifsir tagħha. Wieħed waqaf il-Knisja tal-bidu mill-fdal ta' Iżrael, liħor xerret l-erf tiegħu fost il-ġnus u mexxihom lejn il-fidi li għaliha sejjaħtilhom. Għalhekk flimkien kull wieħed skont il-pjan tiegħu ġemgħu familja waħda ta' Kristu u baqgħu flimkien sa fir-rebħa tal-martirju u fil-ġieħ li d-dinja kollha tagħtihom. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla ħeda. Missier ħanin miċ-ċokoltana nitolbuk bibnej Ġesu Kristu Sidna ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna s-sagrifiċċju. Aħna nofruhom l-ewwel netta l-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien ma' dal-dej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli, ma' l-Isqof Joseph li qed jgħinni
u ma l-isfijiet kollha li ħadnu u jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddeja tiegħek u speċjali illum fl-eluq il-50 sena mill-ftuħ tal-Mużew tal-Katedral u l-Arkivju li benefatturi kollha. U f'dawn kollha li hawn madwarna, inti taf tajjeb il-fidi bir-rabta tagħhom miegħek. Għal-jom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal-ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni jittamaw u li huma jresqu t-talbu x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Mseħbin mal-Knisja kollha xirka waħda ta' mħabba inġeddu bil-qima it-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija Om Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Giusepp, tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha. Għal-merti u t-talb tagħhom għenna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta. Għamel li tkun kollha kemm tiegħek u ettaqa qaddisa il-qaħħa biex issir għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħalħobs fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajnieh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Raddek il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa dan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħoss u li xorbu dal-kalċi, inħamru l-mewtien u lej samati. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema. Nofru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa, bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem. Il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis, vittma bla teba. Fiċ-ċogontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema biex aħna l-koll nieħdu semna mill-altar u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema.
niftakar ukoll mulej fil-qadija tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slieb. Lilna wkoll midinbin mulej u għanti lilhom u daw kollha li jistrieħu bi Kristu ilena id-dawl u s-slieb. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek, għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Giovanni, Stefanu, Mattija, Barnaba u tal-qaddisin tiegħek kollha, daħħalna fil-wirt magħhom, mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħnina u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi miegħek. Paċi miegħek. Paċi miegħek. Paċi miegħek. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu biet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix titidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
nitolbu issa li ħadna qawwa ġdida b'dan is-sagrament, nitolbuk mulej li ngħaddu ħajjitna fil-Knisja, hekk li nitwettqu dejjem fl-imħabba tiegħek, u nżommu sħiħ qalb waħda u ruħ waħda bejnietna, maqudin fil-qsim tal-ħobbs u t-tagħlim tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kum. Ikun imbirek isem il-mulej. Lajnuna tagħna f'isem il-mulej. U jberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. In universam terram exhibit solus eorum, et in finibus orbis verba eorum. Et Paulus, Doctor
Deus per qui huius die venerandam sanctam queletitiam, in apostolorum Petria Pauli son l'emilitate tribuisti, da ecclesiae tuae orum in omnibus sequi preceptum, per quos religionis sum sit exordium, per Dominum nostrum Iesum Christum,